83 persuna bħalissa jinsabu rikoverati fl-isptarijiet madwar Malta kaġun tal-COVID-19. Fl-aħħar jiem, 67% tal-każi kienu mill-varjant tal-Ingilterra, filwaqt li f'pajjiżna hawn 4 każi tal-varjant tal-Afrika t'isfel u 3 każi tal-varjant Brażiljan. Dan kollu ħareġ mill-bulettin mediku tal-professur Charmaine Gauci fejn intqal li l-maġġoranza tal-każi għadhom qed joħorġu mill-households u minn fuq il-post tax-xogħol filwaqt li qatt hawn każijiet li qed ikunu importati minn barra l-pajjiż. Fl-iskejjel f'temp ta' ftit jiem mill-ftuħ tagħhom kienu rreġistrati 35 każ, 28 minnhom ikunu studenti. Ħarġu wkoll 4 każi minn child care centers. Minn persuni ta' età bejn 50 u 59 sena eliġibbli biex jieħdu l-vaċċin, sissa applikaw 58%, aktar minn 40% għal xi raġuni ma applikawx biex jieħdu t-tilqima. Għad hemm ukoll persuni tal-fuq minn 60 sena li għadhom ma ħadux il-vaċċin. Il-professur Gauci qalet illi fl-aħħar 24 sija li mwiet f'pajjiżna telaw għal 412 meta tilfet ħajjita anzjana ta' 93 sena. L-awtoritajiet ma ħabrux jekk dan ġarax fi sptar jew f'residenza privata. Kienu wkoll reġistrati 33 każ ġdid filwaqt li fiequ 38 persuna biex il-każi attivi niżlu marġinalment għal 513. Dawn id-dettalji ħarġu minn madwar 1800 swab tests li saru. Tul il-bulettin mediku, il-Superintendent tas-Saħħa wieġbet domandi fost l-oħrajn dwar il-vaċċin tal-AstraZeneca. Dawk il-persuni li huma jkunlhom xi inkwiet dwar l-AstraZeneca dawn inkun qegħdin nispjegawlhom ukoll x'inhuma l-ftit riskju li jista' jkun hemm f'persuna dak li rajna riskju rari ta' 1 person into 150,000 persuni ta' severe blood clots, però dan huwa riskju rari ħafna u anke jekk tikkonsidra x'jagħmillek il-COVID anke clotting events li jistgħu jiġru anke meta jkollok il-COVID, il-benefiċċju dejjem qiegħed hemmhekk. Mistoqsija dwar l-użu tal-maskri, il-professur Gauci indikat li dawn ser jibqgħu jintlibsu għażmien li ġej anke wara li l-maġġoranza tal-pajjiż ikun ħal vaċċin. Dan filwaqt li tkellmet ukoll dwar il-kwarantina għal min ikun ħal vaċċin. Fil-punt li qegħdin bħalissa, jekk inti għandek persuni li kienlhom exposure għal persuna li huwa pożittiv, anka jekk dawk kienu vaċċinati anka b'żewġ doses, jiġifieri għandhom il-full vaccination program, dawn għalissa xorta jridu jagħmlu l-kwarantina. Intant fil-waqt li issa jistgħu japplikaw biex jieħdu l-vaċċin persuni tal-fuq minn 40 sena, Charmaine Gauci appellat biex kulħadd jitlaqqam għal kontra l-virus, dan fil-waqt li insistiet fuq l-importanza li tibqa' tinżamm il-kawtela.